Tħabbru numru ta' emendi legali tal-kirjiet residenzjali privati li se jkunu qed joffru aktar serħan il-moħħ kemm għall-inkwilin kif ukoll għas-sidien fil-waqt li jiżguraw anqas abbużi f'dan is-settur. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes spjega kif permezz ta' dawn l-emendi se jkunu qed jinqataw l-abbużi li hemm fil-qasam. Dan b'mod partikolari jekk kif l-emenda tillimita l-okkupanza f'residenza sa' 6 persuni, sakemm mhux mill-istess familja, fejn jekk residenza se jkollha aktar minn 6 persuni ospitaw din ir-residenza, dawn mhux se jkunu jistgħu jiġu rreġistrati u minn hemm tittieħed azzjoni xierqa fosthom multi li jitilgħu sa' 10,000 euro. Min issa l-qudiem ser jintlaqgħu reġistrazzjonijiet ta' aktar minn 6 persuni li ma jkunux tal-istess familja biex bekk il-kirjiet ikunu fil-minimu tagħhom jirrispettaw ukoll il-qafas regolatorju ieħor dak tal-ippjanar. Mill-banda l-oħra qegħdin nissimplifikaw anke l-għajnuna lis-sidien biex innaqsu l-burokrazija f'każ ta' sostituzzjoni ta' inkwilini u anke reġistrazzjoni ta' kuntratti biex bekk nkunu nistgħu nagħtu lis-sidien il-komfort li anke l-liġi tkompli tiġi aġġornata ma' żmien. Ġi spjegat kif l-emendi jinkludu wkoll fost oħrajn li l-kerrej ma jistax jinħall mill-kirja mingħajr penali sakemm is-sit ma jkunx ta' avviż ta' terminazzjoni. Se jitħalla jsir tiġdid espress, sostituzzjoni, żieda ta' kerrej u terminazzjoni konsenswali permezz ta' proċess aktar issimplifikat. Dan apparti li se titwessa l-kompetenza tal-panel tal-arbitraġġ. Se jsir obbligatorju li jsir inventarju li ma' inventarju jista' jiġi preżentat esklusivament b'ritratti u kif ukoll bidliet fil-kodiġi fosthom ħall ta' kuntratt f'każ li sit il-kera jixtieq imur jgħix fir-residenza li jitijaw jew f'każ ta' bejħ. Li ma' proċess jinkludi li l-kerrej jiġi avżat mill-inqas 3 xhur qabel. Ġi spjegat ukoll kif se jinħoloq reġistru li jissejjaħ blacklisting fejn fih se jkunu qed jitniżlu d-dettalji ta' persuni kemm sidien ta' proprjetajiet kif ukoll inkwilini li jkunu b'xi mod jew ieħor ma onorawx ċertu obbligi fosthom ħlas pendenti. L-emendi mħabbra mhux se jkunu qed japplikaw għal residenzi li huma rreġistrati mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa spjega kif b'dawn l-emendi se jkunu qed jintlaħqu żewġ prinċipji: ir-regolamentazzjoni fejn se jiżdied aktar konformità, kif ukoll is-simplifikazzjoni tal-proċessi u bekk titnaqqas il-burokrazija. Spjega kif bekk għandek relazzjoni b'mod dirett mal-Awtorità tal-Ippjanar li sal-lum tgħid biċ-ċar li ma jistax ikun hemm iktar minn 6 okkupanti. L-Awtorità tad-Djar ser tkun qiegħda żżid issa il-fatt li reġistrazzjonijiet ġodda minn wara li tidħol din il-liġi proposta ma jkunx jistgħu jiġu reġistrati wkoll. Okay? Dak huwa l-ewwel punt. It-tieni punt ta' simplifikazzjoni ħanġib eżempju żgħir fejn inti kellek sitwazzjoni li jkollok persuni f'kuntratt reġistrati u jkun hemm sostituzzjoni. Dika sal-lum kienet li l-Awtorità tad-Djar tobbligak tirreċindi dak il-kuntratt u tibda kuntratt ġdid. Dik issa ħatieqaf tkun iktar sempliċi fejn inti sempliċiment notifika tibdel tagħmel sostituzzjoni tal-inkwilini u tista' anke żżid inkwilini ġodda jew tnaqqas inkwilini ġodda. Zerafa sostna li bekk qed jiġi assigurat li s-suq tal-kera qed jibqa' joffri opportunitajiet ta' għejxin dinjitużi u stabbiltà għal familji Maltin u Għawċin.